Kont tobsor imma li kont tkun daqshekk missier involut. Minn dejjem rrid titfal jiena, undu kont żgħir, undu kont żgħir ta' 16-17 kont naf li rrid titfal fajti. Imma ma naħsibx, ma konx, mhux li ma kontx ħankun involut, għax dejjem rrid nkun involut. Ma konx nemmen li ħatkun daqsik importanti f'ħajti li ħajkolli dik ċertu rabta magħha, speċjalment minn issa minn daqsik kmieni. Jilli kien ġrali li kien isu infetaħ isu departiment sħiħ ġdid ġo qalbi. Ta' kapaċità ta' mħabba ġdid. U ħaġa tal-ħagġibi li dejjem jikber dal-ostra departiment. Għax hum iktar jiru kemozzjonijiet lura. Hija fenomenu ġifieri u sajjena ma kontx tip li xejn nħobhom it-tfal, nħobb nagħlem nilab magħhom u narhom li qed jitalmu xi ħaġa fuq il-ħajja u hekk, imma ġifieri kont it-tip li l-mara 8 xhur tqila u ninsa li ħajkolli baby. Ma kienx il-prijorità assoluta. Imma mbagħad u l-ewwel xhur kienu diffiċli ħafna li ġifieri għax bħalma tajt għalmenu għalija din ma kienx torqod il-baby xejn u kont qed nitlef moħħi. Imma mbagħad biż-żmien meta tibda l-komunikazzjoni għax l-ar fil-bidu meta tkunu babies li ma jikkomunikawx. Allura jkollhom problema ma jistgħux jispjegaw xi. Jiklu jaħraw. Eżatt. Jekk U inti tibda tipprova pereżempju għal-botil, tbiddel għal-nepi. Ma xejn ma jkun qed jaħdem, u mbagħad taħseb li kolik, u mbagħad ma jkunx il-kolik, u speċa di sempliċement għandha xeba enerġija bro ħadib għalek imqajma 22 sija kuljum.